Il-kandidat tal-Partit Laburista għall-Parlament Ewropew Charles Gauder fisser kif it-tbassir tal-Kummissjoni Ewropea dwar pajjiżna jirrikonoxxi x-xogħol li wettaq il-Gvern Laburista f'din is-sena. Gauder qal dan meta kien qed jieħu sehem f'dibattitu tal-Awtorità tax-Xandir li fih ħadu sehem ukoll il-kandidat Laburista Flair Vella u l-kandidati Norman Vella, Roberta Metsola u Arnold Cassola. Charles Gauder spjega kif ir-rapport tal-Kummissjoni Ewropea xejjen għal kollox lejdutu l-biża' li prova jqajjem Gvern Nazzjonalista dwar l-ekonomija ta' pajjiżna. Min-naħa tagħha l-kandidat Flair Vella tkellmet dwar kif il-Partit Laburista fil-Parlament Ewropew se jkun il-vuċi ta' kulħadd. Dwar il-ħlas tal-lif tal-maternità, Flair Vella qalet li l-Gvern kellu gatt se jibda jħallas dan il-lif. Dan meta l-Partit Nazzjonalista kien qal li mhux possibbli. Hawn spjegat id-diffikultajiet li għaddu minnhom ċerti tfajliet meta jkunu qegħdin ifittxu opportunitajiet ta' impjieg minħabba l-għażliet li jitpoġġew qudiemhom. Intant il-kandidat Norman Vella reġa' tkellem dwar il-vapur tal-Gozo Channel. Dan ftit tal-ġimgħat wara li l-midja tal-Partit Nazzjonalista ammettit li kienet żbaljata u talbet skuża lill-Ministru Tgħawdex Anton Refolo. Iżda tul id-dibattitu Norman Vella reġa' għalhekk. Ara biex idawwar il-vapur.